lejn vetturi aktar notfa fit-toroq tagħna. Hekk jisimha l-konsultazzjoni pubblika ġdida li ħabbar il-Gvern waqt konferenza li trattat strateġija li se tindirizza aktar tnaqqis fl-emissjonijiet tal-karbonju. Fil-fatt il-Ministeru għall-Ambjent nieda din il-konsultazzjoni pubblika li tikkumplimenta din l-istrateġija u l-miri fiħdana. Dan hekk kif it-trasport f'pajjiżna jikkontribwixxi 33% għal emissjonijiet kollha tal-karbonju f'pajjiżna. Preżenti għal din il-konferenza tendiet il-Ministru għall-Enerġija, l-Intrapriża u l-Iżvilupp Sostenibbli Mirjam Dalli hekk kif mexxiet il-Kummissjoni tal-Vetturi Notfa li wettqet diversi laqgħat ta' konsultazzjoni ma' msieħba differenti. Qegħdin naraw li jinnaqsu l-emissjonijiet mis-settur tat-trasport u għalhekk ukoll li nidejna Green Paper biex il-pubbliku ġenerali nistaqsuh numru ta' mistoqsijiet u alternattivi differenti, inkluż meta jaħsbu li nistgħu nwaqfu l-importazzjoni ta' karozzi b'magni konvenzjonali. Fil-fatt dwar din id-data, il-Ministru Dalli tenniet li din bl-ebda mod ma tfisser li min għandu jew se jkollu karozza tal-petrol jew tad-diesel sad-data magħżula jkollu jneħħiha, imma tfisser li ma jkunux jistgħu jibqgħu jiġu importati dawn it-tip ta' karozzi f'pajjiżna. Min interessat huwa mistieden jissottometti l-kummenti tiegħu sa 13 ta' Lulju fuq info@cleanairvehicles.gov.mt.